Jekk nieħdu t-talba tal-Power Station, din ila aktar minn sentej. U allura aħna qegħdin ngħidu l-uffiċċju tal-verifika għandhom jiżdiedu r-riżorsi tiegħu biex ikun jista' jagħmel dawn l-investigazzjonijiet fi żmien aktar qasir minn hekk. Għaliex bħalma ngħidu fil-ġustizzja justice delayed is justice denied, hekk ukoll hawn. Jekk l-uffiċċju tal-verifika jdum biex jagħti rapport tiegħu, allura il-governanza tajba iddum kemm l-Ombudsman u kemm l-Awditur Ġenerali huma eletti b'2 terzi tal-Kamra. U din hi l-istess raġuni għaliex aħna dejjem ħassejna illi għandu jkun hemm l-ogħla karigi f'pajjiżna illi għandhom jinħatru bl-istess mod. Kif il-mudell tal-Ombudsman u l-Awditur Ġenerali urewna illi huwa tajjeb li jkollok istituzzjoni indipendenti, hekk ukoll istituzzjonijiet oħrajn jistgħu jkunu indipendenti huwa fl-interess taċ-ċittadin Malti illi jkunu indipendenti. B'sodisfazzjon kbir illi jiena f'waħda mill-aħħar żjarat niġi għand l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għaliex għalija huwa uffiċċju simbolu ta' dak li jiena nemmen fih bis-saħħa, jiġifieri governanza tajba.